Baqgħu bla tweġiba mistoqsijiet mibgħuta lil Conrad Mizzi mill-ġurnal The Malta Independent dwar żjarat uffiċjali li jagħmel fuq xogħol suppost tal-Gvern, żjarat li ma kinux imħabbra. Iż-żjarat kienu kollha lejn Dubai u saru f'Awwissu tal-2015 u fi Frar u f'Novembru tal-2016. Il-Ministru tat-Turiżmu kien diġà mistoqsi dwar dawn iż-żjarat f'mistoqsijiet parlamentari, mistoqsijiet li wkoll baqgħu bla risposta. Fil-mistoqsijiet parlamentari Mizzi ġie mistoqsi dwar id-dati eżatti ta' żjarat, ir-raġunijiet wara dawn iż-żjarat, it-tul tal-istess żjarat, jekk kienx akkumpanjat minn uffiċjali oħra tal-Gvern u jekk iva min kienu l-uffiċjali li marru miegħu, kif ukoll ġie mitlub jippreżenta lista tal-ispejjeż involuti f'dawn iż-żjarat. Żjarat li għandhom xamma suspettuża hekk kif il-Panama Papers kienu żvelaw li Mizzi kellu jmur Dubai biex jiftaħ kontijiet b'rabta mal-kumpaniji sigreti fil-Panama, xi ħaġa li ġiet ikkonfermata anke mill-FIU f'pajjiżna. Din l-ewwel darba li Mizzi ammetta li żar Dubai propju fl-istess żmien meta Karl Cini ta' Nexia BT kien qed jitkellem ma' Mossack Fonseca dwar il-ftuħ ta' kumpaniji ġodda fil-Panama. Il-Panama Papers jgħidu li Karl Cini kien informa lil Mossack Fonseca li hu jrid jiftaħ kontijiet bankarji għal Conrad Mizzi u Keith Schembri b'rabta mal-kumpaniji offshore tagħhom. Conrad Mizzi dejjem ċaħat li l-kont f'Dubai kien marbut mal-kumpanija fil-Panama u tefaħħa fuq Nexia BT li donnom fettħu dan il-kont fismu mingħajr il-kunsens tiegħu. Sa dan it-tant, mistoqsijiet marbuta ma' dan, Mizzi qed jibqa' ma jweġibhomx.